Għandi bżonn nikol healthy? Jew għandi bżonn ukoll niżen dak li qed nikol healthy? Mistoqsija komuni u tajba. Mela, li tikol healthy diġà huwa pass enormi kumparat ma' min jikol li jiftillu. Jew inkella min pereżempju qed jara l-Eurovision u kull muġej qudiemu ħajkaxkar. Imma ġieli jista' jkun il-każ u mhux ġieli biss imma l-maġġoranza tal-każi, illi billi niklu healthy ma jfissirx li qed niklu l-ammonti li għandna bżonn. U x'inhu ma dawn l-ammonti? Mela jekk inti għandek karozza, illi by the way fil-karozzi ma nifhem xejn ħanuża eżempju vera banali ta'. Inti għandek il-petrol, iż-żejt u l-ilma. Ma tistax tgħid isma' jiena naf li l-petrol importanti mela ħaddih naqas żejjed, għax hekk ħaddih iż-żejjed ħajfurlek. L-ilma u ż-żejt ma tistax tgħid pereżempju ara jiena ħantiha inqas ilma milli suppost imma ħapattihula fiż-żejt Le, għandha bżonn il-bilanċ tagħha l-karozza, ġismek eżatt l-istess. Billi tikol healthy, xi tqis bħala healthy? Jiġifieri jekk nikol frott biss tajjeb. Jekk nieħu laħam abjad biss tajjeb. Jekk nieħu pereżempju nafs biss tajjeb. Inti trid bilanċ minn kollox. Issa, l-ammont li għandi bżonn jiena, mhux forsi l-ammont li għandi bżonn inti li qed tarani. U mhux l-ammont li għandu bżonn min pereżempju huwa xi atleta illi jilgħab il-futbol ta' kuljum. Jew dik il-persuna li tisfen ħafna. Kulħadd għandu l-ammonti li huma bżonn jużi tiegħu. U hemmhekk fejn jidħol nutritionist jew dietitian. Illi dawn jistgħu jgħinukom biex mhux biss jgħidulkom li ma jikel u aħjar minn ieħor, semmek illum anke tuża sempliċiment l-internet ħajajdlek naturalment, imma ħajdulek ukoll l-ammonti li inti personali għandek bżonn. Għandek bżonna skont dawn żonijiet jinbidlu anzi skont l-età, skont kemm inti attiva, skont il-goals li għandek, skont it-tul, skont il-weight, hemm ħafna varjetà. Issa, li tikol healthy ħanerġa' ngħid huwa tajjeb imma jista' ma jkunx biżżejjed biex iwaslek għar-riżultati tiegħek fl-iqsar żmien possibbli. L-iqsar żmien possibbli mhux xi 3 ijiem jew inkella xi 3